Fil-katekesi tagħna llum eżistija xtaqt nirrifletti ftit flimkien magħkom dwar ir-rwol partikolari għall-inqas f'ċerti aspetti tal-kelma tAlla fil-ħajja tagħna bħala nsara. Nixtieq nagħmel ħafna enfasi li qed nitkellem il-kelma tAlla fil-ħajja tagħna bħala nsara għaliex diġà li l-Bibja ngħid li hija kelma ta' Alla fih innifsu huwa stqarrija ta' fidi. Għaliex uħud il-Bibja hija forsi ktieb sabiħ, ktieb stupend, ktieb li huwa universali, ktieb qadim, ktieb ta' ċertu valur storiku, valur kulturali, valur letterarju, però mhux necessarjament il-Bibja l-uħud hija il-kelma ta' Alla. Għalina li nemmnu il-Bibja tassew hija il-kelma ta' Alla. U għax hija l-kelma ta' Alla aħna nistmaw eżistijaj. U nixtieq nifhmu kif għalina l-insara il-Bibja l-bażi l-ewwel ħaġa tal-fidi tagħna. San Pawli jidilna li l-fidi jiġi mismieħ u mismieħ tal-kelma ta' Alla fil-ħajja tagħna. Mela eżistijaj, aħna biex verament inkunu nsara, inkunu poplu nisrani, inkunu knisja, inkunu dawk li jikbru verament fil-fidi, irid ikunu nies li nisimgħu ta' spiss il-kelma. Il-Knisja ta' kuljum issemmanna l-kelma tAlla fil-quddiesa. Forsi xi drabi jiġrilna li aħna fil-quddies nagħtu aktar enfasi, aktar importanza tqarbin l-Ewkaristija li bla dubju ta' xejn għandha l-importanza, il-qawwa u ċ-ċentralità tagħha. Però flimkien magħha hemm il-qawwa u l-importanza tal-kelma tAlla eżistijaj. L-importanza tal-kelma mridux innaqsuha quddiem l-Ewkaristija, imma kemm il-kelma, kemm l-Ewkaristija, it-tnejn li huma lajn tal-fidi tagħna. Il-kelma tAlla hija aktar bażika għaliex aħna lix nemmnu fl-Ewkaristija, għax insibuha fil-kelma tAlla eżistijaj. Kieku ma nsibux fil-kelma tAlla, kieku aħna ma nemmnux fl-Ewkaristija. U lek dan biex nitkom nifhmu kemm il-kelma hija ċentrali f'ħajjitna. U jekk qegħdin ngħidu li l-fidi tagħna tista' tikber jekk aħna nisimgħu din il-kelma, allura qegħdin nistaqsu aħna jekk aħniex nisimgħu din il-kelma fil-ħajja tagħna. Fejn qed tisma' l-kelma tAlla inti? Il-quddies ta' kuljum huwa mezz ta' kif inti tisma' din il-kelma. Il-Knisja kuljum issemmanna l-kelma tAlla fil-Ewkaristija fil-quddies. It-talba ta' Rużarju huwa mezz ieħor kif inti tisma' l-kelma tAlla. Għax it-talba ta' Rużarju meta nifhmuha kif għandna nifhmuha fil-verità, niskopru li hija talba biblika, talba li biha aħna nqalbu l-Evanġelju. Ir-Rużarju meta nitolbuh tajjeb mhux xi ħaġa ta' pappagalli, xi ħaġa hemm xi ġerri. Meta neħtlu fil-fema safja ta' din it-talba, niskopru aħna din nisimgħu mill-ġdid l-Evanġelju jiġi proklamat lilna bis-sempliċità tat-talba ta' Rużarju. Il-kelma tAlla nistgħu nisimgħu eżistijaj anke billi naqrawha. Insibu ftit mumenti kuljum li aħna nisimgħu u naqraw din il-kelma u nitalmu anke nitolbu biha bil-mod il-mod. Kelma tAlla nisimgħuha wkoll meta hija mħabbra lilna eżistijaj anke permezz ta' kodba li jittrattaw dwar din il-kelma, permezz ta' programmi, permezz ta' omiliji, permezz ta' konferenzi. U l-kelma tAlla nisimgħuha wkoll eżistijaj fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għax il-mulej ma rabatx il-kelma tiegħu biss mal-iskrittura, ċertament dik hija fundamentali, però il-mulej għandu jitkellem fil-ġrajiet tal-ħajja tiegħek kuljum. Il-ħajja tagħna hija l-kelma tAlla li qiegħda tiġi miktuba wkoll. Però irridu nifhmu li biex nikbru bil-fidi, irridu nibbażaw eżistijaj fuq din il-kelma. F'kelma waħda aħna ma nisimgħux il-kelma, il-fidi tagħna titnaqqar u l-fidi tagħna tmut. U allura rridu nistaqsu jien qiegħed fil-periklu li nitlef il-fidi tiegħi jekk mniex nisma' il-kelma tal-mulej u nittratta bħala kelma tAlla, mhux nittratta bħala ktieb letterarju. Għaliex jekk mniex nisma' l-kelma, allura jien qed frisku li l-fidi tiegħi jew ħadd jaqaf kif inhi, jew sejra lura, jew sejra tibret, imma żgur mi jista' titħeġġeġ, żgur mi jista' taqbad, żgur mi jista' tuħu r-ruħ, żgur mi se jkollha l-qawwa ta' din il-kelma.
U allura eżisti noħdu b'attenzjoni kbira is-smieħ tal-kelma tal-Alla fil-ħajja tagħna. Il-kelma tal-Alla eżisti għandha aspett ħafna importanti li nagħtu kasu. Il-kelma tal-Alla hija kelma kreattiva. Hija kelma li toħloq, mhix kelma sempliċiment biex tinfurmana, hija kelma li lilna tiffurmana. Hija kelma li toħloqna. Naraw pereżempju kif fil-Ġenesi Alla ħalaq bil-kelma tiegħu. Ikun id-dawl u d-dawl kien. Din il-kelma għandha l-qawwa illi toħloq. Mhux biss li tinforma. Din hija importanti immens li aħna nifhmuha. Għaliex jekk aħna naqraw nisimgħu il-kelma, faċilment nieħdu l-attitudni li issa l-kelma tobbligani x'għandi nagħmel u x'm'għandix nagħmel. Isna l-kelma nirriduċuha għal xi liġi forsi sabiħa, liġi morali tajba kemm tajba, però mhux l-iskop tal-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla fiha nfisha mhijiex liġi morali miktuba biex jinnobdiha. Il-kelma tal-Alla hija esperjenza ħajja ta' Ġesu li hu l-kelma vera tal-Missier li jien nista' niltaqa' magħha u li tiffurma u toħloqni. F'kelma waħda, jekk il-kelma tal-Alla tgħidilna ħobbu lil xulxin, mhux xi kmandament biex jiena mbagħad imur inħobb, imma l-kelma tal-Alla tini l-qawwa li jiena nħobb. Il-kelma tal-Alla għandha din il-qawwa li tiffurmani fi bniedem li nħobb. Għandha l-qawwa li toħloqni fi bniedem li nħobb. Meta nifhmu dan l-aspett kreattiv, formattiv tal-qawwa tal-kelma tal-Alla eżisti, nibdew nħarsu liha b'mod differenti. Mingħajr din il-qawwa il-kelma ssir liġi. B'din il-kelma, b'din il-qawwa, il-kelma ssir esperjenza. Jekk il-kelma tal-Alla tgħidilna jien walla sidek ma jkollokx Alla ħorajri, mhuwiex biex inti tipprova tgħix dal-kmandament, imma biex din il-kelma lilek titrasformak ittik il-qawwa li tgħix dan il-kmandament. Jekk il-kelma tal-Alla tgħidilna la tisraqx, mhux biex inti ma tisraqx, però biex dil-kelma tik il-qawwa u tiffurmak f'persuna li ma tisraqx. Għandna bżonn eżisti nesperjenzaw din il-qawwa kreattiva, din il-forza li l-kelma tal-Alla ġib fil-ħajja tagħna. Tantu hekk li naraw il-kelma tal-Alla kellha l-qawwa li tibdel tant nies fl-istorja tal-Knisja. Uħud minnhom qazzithom, għamluthom literalment qadisin. San Franġis d'Assisi jiġini f'moħħi li ħajtu kienet mibnija kontinwament fuq il-Vanġelu u lejxin tiegħu. Imma mhux il-Vanġelu bħala regola morali, su xi obbligu, imma l-Vanġelu bħala esperjenza ħajja ta' Kristu, kelma li hija ħajja fil-ħajja tagħna. U allura importanti ħafna eżisti li nagħmlu din l-esperjenza li l-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma tal-Alla u li l-kelma tal-Alla mhix hemmhekk bħala xi liġi, imma l-kelma tal-Alla qed hemmhekk bħala esperjenza qawwa, realtà li toħloqni. Meta din il-kelma eżistija aħna nirrealizzaw li hija l-għajn tal-fidi tagħna u tittoħloqna f'persin ġodda, ma nistgħux li aħna din il-kelma ma nużuwiex fil-ħajja tagħna. Kemm għandna bżonn inħobbuha, għandna bżonn nitħabbu mal-kelma, għandna bżonn uħossuna maħbubin mill-kelma tal-Alla u għandna bżonn inħobbu il-kelma tal-Alla. Ġesu minnhom jgħidilna eżisti fil-Vanġelu f'San Ġwan, min ħobbni ħares kemti. Missier jħobbu u aħna niġu namru għandu. Jekk aħna l-kelma tal-Alla nistmawha bħala kelma tal-Alla kif tassawi u mhux bħala kelma ta' bniedem kif jgħidilna San Pawl, allura aħna dil-kelma tal-Alla rridu nħarsuha eżisti. Irridu inħarsuha. Jiena rrid inħares din il-kelma kif Marija kienet tożż il-kelma fil-qalb tagħha f'Nażaret, l-esperjenza kollha li kellha Ġesu, il-kliem li kien jgħidilha Alla permezz tal-profeta Xmun, permezz ta' tant nies, permezz ta' Elisabetta, permezz ta' Ġesu nnifsu. Tożż din il-kelma u taħseb fuqha bejna u bejn ruha. Kemm għandna bżonn nużuha eżistijin nirrealizzaw li l-mulejdi ta' jenna. Ekku f'dan il-kuntest li l-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma, li l-kelma għandha qawwa li toħloq u li aħna rridu nużuha, nixtieq nagħmel riflessjoni partikolari eżistijaj. Kemm aħna qegħdin nibnu id-deċiżjonijiet tal-ħajja tagħna bħala persuni u persuni li nemmnu,
kemm qegħdin nibnuhom fuq il-kelma ta' Alla jew inkella aħna qegħdin nibnu d-deċiżjonijiet tagħna fuq idejat ta' persuni oħrajn biex ikunu politiċi, psikoloġi, soċjoloġi, persuni li huma filosofi, persuni li għandhom ċerta erf, imma aħna fuq min qegħdin nibbażaw il-ħajja tagħna, id-deċiżjonijiet tagħna. Aħna bħala Nsara qed ngħid mhux għal min ma jemminx f'dan l-istadju. Aħna bħala Nsara qegħdin nibnu il-ħajja tagħna fuq il-kelma ta' Alla jew qegħdin nibnuha fuq l-opinjonijiet tal-bnedmin. Aħna bħala Nsara il-kelma ta' Alla bdinnija mal-opinjonijiet tal-bnedmin? Din hija mistoqsija rridu nagħmlu. Għaliex xi drabi jista' jkun li jiġrilna illi l-opinjonijiet tal-bnedmin jidhrulna li huma iktar verità, iktar plawsibbli, iktar reali, iktar raġunevoli, iktar ta' min jemminhom, milli ta' min jemmen l-istess kelma ta' Alla. Li dina tiġri f'xi ħadd li ma jemminx wieħed jifhimha. Però jekk tiġri fina li nemmnu eżistijej, allura għandna l-gwaj. Allura għandna l-inkwiet. Għaliex jekk aħna nibdew nistmaw iktar l-opinjoni tal-bniedem milli l-kelma ta' Alla, ifisser li l-fidi tagħna bdiet titnaqqar. Ifisser li l-fidi tagħna qiegħda fi kriżi, jew dieħla fi kriżi, jew ilha fi kriżi. Irrid noqgħdu attenti eżistijej. Għaliex id-drabi qegħdin ngħixu ċirkustanzi fejn x'jaħseb il-bniedem isir iktar importanti milli xtgħidilna l-kelma ta' Alla. U nerġa' ngħid għalina l-Nsara li nemmnu mhijiex realtà sabiħa. Hija realtà preokkupanti immens. Għax hija mezz fin kif ix-xitan jisraqlek il-fidi. U xi drabi l-opinjoni tal-bniedem eżistijej tista' tkun ta' ġiex tipi. Tista' tkun ta' nistess li jemnu fil-kelma imma jinterpretawha kif huma, kif iridu huma. Illum għandna diversi ħanejtek persuni li huma Nsara li mhumiex kattoliċi fi gżiritna li jitkellmu fuq it-television, jitkellmu fuq radijiet, jaqasmu kodba, iżuru djar tan-nies, iwafqu n-nies, li jħabbru l-kelma ta' Alla. Però ħafna drabi din il-kelma hija mawġa interpretata kif jidhruhom huma. Allura hemmhekk jekk nagħtu widen il dawn il-persuni, fir-realtà mhux il-kelma ta' Alla qed nagħtu widen imma l-opinjoni tal-bniedem. Il-kelma ta' Alla l-mulejta lill-Knisja eżistej, allura hija l-Knisja li tinterpreta. Il-Knisja kif ħallija Ġesu però, mhux kif iridu nagħmlu aħna. Il-Knisja bbażata fuq l-Apostli moqdin mal-Papa. U għalhekk il-kelma għandna bżonn dak li ngħidulu l-Maġisteru tal-Knisja. Ir-rol tal-Knisja illi tallem u tinterpreta l-istess kelma ta' Alla eżistijej. Il-Knisja hija għaddejja tal-kelma. Il-Knisja mhijiex il-fuq mill-kelma ta' Alla. Il-Knisja hija għaddejja tal-kelma ta' Alla. Però l-Knisja għandha responsabilità li tinterpreta l-kelma, mhux kulħadd jfissirha kif jidhirlu. U dan nagħmel ħafna enfasi, għodu attenti x'tisimgħu fuq it-television. Għodu attenti lil min tisimgħu. Għax jista' jkun li fuq it-televiżjoni tisimgħu persuni jista' jkollhom il-kelma ta' Alla f'idejhom, jipritkawha imma ma jkunux qegħdin ifissruha kif Ġesu jrida li tkun infissra. Ikunu waslu biss l-opinjoni tagħhom fuq il-kelma, jekk ma jgħidulekx ukoll illi t-tagħlim tal-Knisja Kattolika fuq il-kelma ta' Alla huwa żbaljat. Fil-fatt huma żbaljati huma. Qed ngħid dan b'ħafna mħabba però b'rispett lejn il-verità. Irdu nkunu ħafna ċari eżistijej. Qegħdin fi żminijiet li għandna bżonn naqtaw fil-laħam il-ħaj. Ma nistgħux b'ħafna kliem ta' icing sugar bil-ġuġu, nippruvaw nuru li su kollox orrajt, kollox jgħaddi biex ma naqalawx konflitti u tensjonijiet, ma nistgħux.